Il-ħarma immanna li jidher moħħ, imma hija timexxi kull pass. Il-fidi tagħha mhix fil-kumdità, imma fil-preżenza ta' Aziz, inġbajna f'dan il-moment li ninsabu hawnhekk miġbura quddiem il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu. Nistennew bil-ħerqa li nimxu llum wara xbija ta' Ġesu Redentur u Anna Marija Addalarata. Taħt dawn l-xbijat nitfgħu l-peace tagħna tal-umanità kollha. F'din il-mixja tagħna lejn il-ġimgħa mħazza msejħin nidħlu mhux biss fil-ġrajiet tal-passjoni imma fil-qalb ta' Ġesu u Marija. Qalb li jafu dawk li jitilfu, iskiet, il-biża' u madankollu tħabbat fina l-fidi li ma tmut qatt. Marija u Ġesu jgħinuna nimxu, jgħinuna nemmnu. Ma naraw l-ebda triq iżda li nibqgħu mexxin. Nħossu l-faraġġ u t-tama li ma tintilifx.
Flimkien mal-parroċċa ta' Digli, din il-proċessjoni jamħejja l-Arċu Konfraternità ta' San Giuseppe u l-Patrijiet Franċiskani. Hija stedina biex aħna wkoll nimxu warajha, mhux biss it-triq, imma b'qalbna wkoll. Ejjew npoġġu qudiema t-tbatijiet tagħna, il-biżijiet li nġorru fi-skiet, il-ġrieħi li ħadd ma jarahom, il-mart, in-niked u l-hemm. U nitolbuha biex tgħallimna kif inġorru s-salib tagħna, mhux brabja imma b'imħabba, mhux bid-disperazzjoni imma bit-tama, mhux bin-niked imma bil-ferħ. U Marija Addolorata mexxina lejn nibnek Ġesu. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Nadurawk Sidna Ġesu Kristu għamu fil-knejjes kollha tiegħek li jinsabu fid-dinja kollha. U nberkuk għax bis-salib imqaddess tiegħek inti fdejt id-dinja. Ejjew il-kol kemm aħna nsamru l-ħarsa tagħna fuq ir-rajji tajjeb li sofra l-pazzjoni fuq is-salib biex isalva lin-naġġ tiegħu. In-naġġ tal-mulej mxew wara l-mulej fit-taħbit u l-persekuzzjoni, fil-mistħija u fil-ġuħ, fil-mart u fid-diġrib, u f'kull prova u ta' dan kollu ħadu bħala premju il-ħajja ta' dejjem. Nitolbu, u Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti fdejtna bil-mewt qaddisa ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għall-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li sejrin nieħdu sehem fih, ngħixu marbuta miegħek bl-istess Kristu Sidna. Amen.
salvazzjoni u l-veru ta' Ġesu. U lejja għalina u l-maħfra tal-kulitna għalina. Ikkantaw fl-imkien. Għal-dejjem għammi.
l-glorja ġiebu barka, għaliex hu bil-qawwa rispetta tagħna. U li hu waslu tajjeb, waħdu l-aktar ordu, waħdu li jista' kollox tal-aġel glorju, u waħdu għadulju tal-intafru u l-bniedem għal-bniedem. Nistiedna li jinti tisma' minni qabel tismettix tal-nas ikun ġifieri kif insema ekkattana Gloria del Spirito, del Divino e del Spirito Santo, che e dedica passione quel vero statina Gesù, collega la vita, una mostrata novità a vita, e casao in it-13 il-stazzjon. Ġesu imnizzel mis-salib u qiegħed fiħdan Ommu Marija. Nadurak Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna.
mill-kitbiet ta' San Franġeski. Isimgħu Ruti, jekk il-Verġni mqazza jisħoq ilha tant ġieħ, jekk il-qabar li fih Ġesu ġie mitfun għal żmien, tingħatalu tant qima, mela kemm għandu jkun qaddis, ġust u jixraqlu dak li jmiss bidejh, jirċievi fil-qalb u bil-fon tiegħu ma jkunx aktar lil dak li se jmut, imma lu rebbieħ u glorifikat għal dejjem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk dawn fl-art. Islam għalik Marja, bil-grazzja minni, glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Inbidra l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja mill-Nabina u l-Mafra ta' Tnubiet. Giuseppe Maria baqa' mustaxfa dak li kien qiegħed jingħaqsu. Xnejn dolikom u ħalli dawnu Marja. Ara dan se jġib il-waqa' u l-qawmin ta' ħafna fl-Iżrael. Se jkun sinjal li melhom. U int ukoll se jkun fidlek ruħek biex jinkixfu s-sibijiet maħbija bil-grupp ta' ħafna. Il-kelma ta' Alla tidħol fil-qalb ta' Marja Massej. Mhux biex tfissirha imma biex tifhimha għall-misteru akbar. Mela tibqa' futur li ma tifhmux, imma tafra l-Alla li mexxi kollox, anke meta l-pjan ta' Alla jidher iebes u misterjus. Marja għandejt iva miskiet. Ejna mulejna naċċettaw il-misteri tal-ħajja bil-fidi Marja u għal miftuħa. Nifsira li inti tismawit li għadha tismek tiġi saltnatek bi kullu li tinti tistamek dawnak. Siema dik Marja bil-grazzja li jassinur miegħek biex inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġustijak Ġesu. Inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġustijak Ġesu. Siema dik Marja bil-grazzja li jassinur miegħek biex inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġustijak Ġesu. Għadisa Marijom Mallata Marina Tembin, essa fissjata l-montana men. Siema dik Marja bil-grazzja li jassinur miegħek biex inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġustijak Ġesu. Marja, bil-grazzja li jassinur miegħek biex inti fost in-nisa u bierek il-frott tal-ġustijak Ġesu.
Islim għalik Marija, bil-grazzja minn Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u nbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. In il-ħarma hemm Alla li jidher moħħi, imma qiegħed imexxi kull pass. Il-fejti tagħha mhix fil-kumplità, imma fil-preżenza ta' Alla li timxi magħha. Għallimna mulej narfu lilek anka meta kollox jidher mitlub. Missejna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi sal-tnatek, ikun id-dritt int kif fis-sema hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naqru l-biruħati għalina. La taħanniex fit-tiġrid iżdeħnisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina. Issa tal-Għawtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej tiegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina. Issa tal-Għawtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej tiegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina l-kibbi. Issa tal Consiglio del mamma mentre vero الدراع يكون دراع هذا كان يكون
jiġu nislu u jmut fuq is-salib. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu u oħt ommu Marija ta' Kleopa, Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemħaħ lill-ommu u l-bixxit li kienet toqgħod wieqef miegħha. Qal lill-ommu, mara, hawn ibnek. Imbagħad qal lid-dixxit, hawn ommok. U minn dak il-ħin id-dixxit Jacob, zoom, line me, oh, yeah, line.
Ya da online non ce l'hai io. Oh Giuseppe, Giuseppe, sono lui. Gianluca? Gianluca? وطالعين من البيت الصافية المكان منه وطلب من بيلاطو بشيل الجزء من التجسد. بيلاطو غدير وروم جو وهان جزء تجسد. جيو كون غدير تاكي أمر كنمار عن جسد بالليل وجيب يوم تحليبتا تمار وسابارا تزن شهد فبرا دعوت من هذا الجسد تجسد كبر بالفشش تغازل بالفرية في الصوت يوم القلب أبد الدفنة سير فدران تغريا يرجع يستريح جسد السب وحيرا ومن المعبر مورتس الآخر دار المومنت تسكيت ترفض بين التمام يتكلم أكثر من كلمة يمكن عنك المحبة ما تموج الشهرة من الذين أعطينا إليه الجراتيا من وسطنا أنك في الدموع السيرنا اللي أنت في السماوات يتقدس اسمك السلام عليكم يا الجراتيا من السماوات وكيف أنت في وسط النساء وكيف تترك الجزء Adi Samanio Malla Tapanina Maria, per grazia mia, Signore mia, Dio grande, vostra mesa, ogniera del frutto, al giusto Gesù. Maria, per grazia mia, Signore mia, Dio grande, vostra mesa, ogniera del frutto, al giusto Gesù. La carrozza, bravo. الصافية المكان منه
Questa che era الدنيا عشان السلوك Chissà che si emancipata
Josek, sono ora. Il-ħajja ta' San Franġisk skont Tommaso Daċilano. Fl-aħħar nett, min jista' ifisser jew jifhem kif hu ma kienx jiftaħar jekk mhux bis-salib tal-Mulej? Jista' jkun jaf dan min kellu l-grazzja unika li jagħmel prova tiegħu. Għax tassew, ukoll jekk ikollna xi esperjenza ħafifa ta' dan, il-kliem tagħna li huma imnizzin bl-użu ta' ħwejjeġ komuni u bla sewi ma jkunux fil-qagħda li jesprimu ħwejjeġ hekk tal-għaġeb. U x'aktarx li proprju minħabba f'hekk u kellu jidher fil-ġisem għaliex qatt ma seta' jispjega da kollu bil-kliem mela ħadd jitkellem is-skiet fejn il-kelma tixxejjer għaliex fejn ma tkunx tista' tfisser il-kelma ifissru s-sinjali. Dan biss il-widnejn tal-bnedmin jistgħu jisimgħu. Jiġifieri li għadu mhux ċara lihom. Għaliex dak il-misteru der fil-bniedem qaddis. Għax tassew li dak li ġie rivelat lilu wieħed ma jistax jifhmu jekk mhux b'riferiment għal ġejjieni. Ikun tassew jgħid is-sewwa u ta' min jemmnu dak li x-xhieda tiegħu huma in-natura, il-liġi u l-grazzja. Min jista' żgħid żgħar kubtejh jew kellha bil-wiefa sabiex nirċievu l-barka bir-relikwa tas-salib il-Muqaddas. Bitu u Alla l-aktar għoli u glorjuż dawwa l-dlamijiet ta' qalbi sawab fija fidi retta ta' maċerta imħabba perfetta ħatina u lejl nħoss u nara f'lilek biex nagħmel ir-rieda
fil-qazza tiegħek. Amen. Mulej Ġesu, inġarrejt is-slaleb tagħna. Għadek iġġor is-slaleb tal-mart, tas-solitudni, tal-qtieħ il-qalb, tal-vizzi. Għadek iġġor is-slaleb tal-ferdiet tagħna, tal-ingratitudni. Għadek iġġor is-slaleb tal-gwerer, tal-mibeda, tal-moħbija, tal-użur. Għadek iġġor dawn is-slaleb fis-salib tiegħek. Imma minn dan is-salib tiegħek mhux qiegħda naraw, iżda bib li jinfetaħ triq tal-qawmien, tal-fejqan, ta' salvazzjoni, ta' ħelsien. Mulej, aħna nemmnu fik. Aħna nadurawkum berkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejt id-dinja. Nistieħbu ma' ommok, wifqa taħt is-salib, li tagħmilna kuraġġ biex narfu it-tama għal qawmin ġdid f'ħajjitna. Għad welid ġdid kif tridna int, li nitwildu lejhem aktar bħala awliet il-Missier u aħwa ta' xulxin. Glorja l-Missier u lill-Liber u lill-Ispirtu Santu. Nadraw ko Ġesu mberkuk. Salibek mewt tiegħek inti fdejna.